17 ايوه. جورج كومبو. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Insejjaħlek għax inti tweġibni o Alla, ressa widintek lejja isma' klimi, bħal ħabba tal-għajn ħarisni, għaddel ta' ġwen ħaj kenninni. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna, biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw dawn l-misteri qaddisa kif innu xieraq.
Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna, Kristu ħnina, Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Quddisja b'suffraġġju tal-Mejjed George Kumba. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bjanatu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem il-għajnuna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien Ażarija waqaf f'nofs in-nar, fetaħ fommu u talab u qal: Minħabba f'ismek la titlaqniex għal kollox, la tħassarx il-pat tiegħek, la twarrabx il-ħniena tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abraham il-ħabib tiegħek, minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wieħed nisel bla ħadd, daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna li żgħar fost il-ġnus minħabba dnubietna. Illum aħna iċċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa l-hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej, la hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju, la offerta u lanqas inċens, u lanqas baqa' imkien fejn nofrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħniena. Madana kollu, b'qalba niedma u ruħna imċekna, jalla nkunu ninoġbu quddiemek isna b'sagrifiċċju tal-ħruq, tan-naċ u barrin. Isna eluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek. U jalla nimxu għal kollox warajk, għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqalniex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħniena tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej. Salm risponsorjali inwieġbu fl-imkien, ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Twajjeb u sewwa il-mulej, għalhekk juri triqatu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa u jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej, għax jiena twajjeb u ħanin. Gloria u tifħir lilek Kristu.
Il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Il-glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru resa lejn Ġesu qallu, mulej, xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu, ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewit nistgħu nxebħuha ma' wieħed sultan li rrid jagħmel kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbeħ u martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej nxteħet qudiemu jitolbu jgħidlu, Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġitu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-denar. Qabdu minn onqu u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħet qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu, stabar ftit bija u nrodlok. Imma dak ma ridx jaf, mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu, ja qaddej ħażin, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek inti wkoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidej min jaħru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missier li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Din hi l-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ħuti jeżis nitolbu lill-Alla missierna biex inkunu lesti li nħennu u naħfru lil ħutna bl-istess mod kif aħna nixtiequ li huwa jħenn u jaħfir lilna. Għalhekk ngħidulu bil-qalb, iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Biex l-insara jingħarfu mill-kapaċità tagħhom li jħennu u jaħfru lil ħuthom il-bnedmin nitolbu. Biex inti tratta bil-lup jibsa ta' min jonqos mill-ġustizzja u l-ħniena maħutu nitolbu. Biex min jirċievi azzjoni ħażina mill-oħrajn ma jpattix id-deni bid-deni nitolbu. Biex it-talb tagħna jkun jesprimi l-indiema tal-qalb u l-konvinzjoni li aħna wkoll għandna bżonn tal-maħfra tiegħek nitolbu. Il-qamulej dan it-talpum li tagħna bħala s-sakrifiċċju li jogħġbok. Għatina qalb kbira u ġeneruża, kapaċi li taħfer u tħobb b'sens ta' ħniena ma' kulħadd bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem.
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqgħu lej sagrifiċċju għat-tifik glori ta' ismu għal-ġidda tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sir innofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqalanna l-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfhom lejn il-mulej. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikun kien roddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina drawet il-ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn sabiex inkunu nixfħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk malaqtajja bla anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smetulak mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana jentu salvatur tad-dinja, għax bis-sarik u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontan nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Mario, mal-isqfijiet kollha u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek George Kumbo li joġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-mamudija mitfibnek u bħalibnek, ekku kol fibnek u bħalibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati l-inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazzom Alla Marija,
ma' San Giuseppe Zewġa, mal-Apostli, ma' San Ġwan Battista, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja hen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja hen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan huwa l-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġesu tiegħi, rasek lażiża, min igizlek dak ix-xew, kienu l-ħafna dnubi tiegħi, Ġesu tajjeb ħafer u ħel. Ġesu tiegħi min kellu l-ħila jerfa' idu fuq ħaddejn, kienu l-ħafna dnubi tiegħi, Ġesu tajjeb ħafer u ħel. Namlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik.
nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej tatina l-ħajja u s-saffina minn ħtijietna u tħarisna minn kull ħażen bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nejdu fl-imkien it-tlet Ava Marijiet l-Omna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Infaħru lil Marija, tal-law tal-bnedmin, namnuna li